X'inhu dak li kull wieħed u waħda minna, int u jien, jixtieq u qed ifittex bla serħan? X'inhu dak li jagħti sens u direzzjoni lil ħajti? F'dinja tant maġla ngħix mingħajr ma nsaqsi għalfejn, għaliex. L-aqwa li naqdef mal-oħrajn, li nagħmel parti mill-folla minn dan il-ġenn u tuħ ta' nifs. Mingħajr ma nieqaf u naħseb. X'inhu dak li tant nixxennaq u nistinka għalih? Forsi li inkun maħbub, kif ukoll li inħobb. Forsi li inkun meqjus għal dak li jien, li inkun stmat għal dak li nagħmel għall-oħrajn. Forsi ukoll li nibqa' nfakkar għal dan kollu fi żmien li ġej. Ħin fiskiet u s-silenzju jista' jgħinni biex ma nibqax ninġar mal-kurrent u inbiddel il-mod kif inħares lejn l-oħrajn u lejn id-dinja. Iva, ħaniqaf ftit. Ħansib ħin ħanaħseb, nirrifletti. U iva, għalfejn le? Insaqsi. Għaliex? Għalfejn? Imbagħad ħanoħroġ hemm barra. Ħanaqsam kull nifs ta' ħajti. Ħanaħdem bla qiegħda għal dak li nemmen fih. Ħalli inħalli il-marka tiegħi fid-dinja. Ħaniftakar li l-imħabba vera tressaqna lejn l-oħrajn. Li int u jien flimkien insiru aħna. Li iva, flimkien nistgħu nimxu lejn ħwejjeġ akbar minna u nistgħu nġibu il-bidla li tant nixtiequ. Fil-ħajja hemm bosta toroq. Hemm dawk li idawlu lil ħajti. Hemm dawk li idalmu lil ħajti. Liema triq ser nażel? Liema triq ser nagħmilha tiegħi?
Ftakar li fl-aħħar mill-aħħar l-għażla fidejk.